Innominah kummissarju Ewropew għaliex ħaseb li seħ l-ismin nuzda fl-ħarġi mal-Ministru John Dalli għamel tal-anqas żewġ dikjerazzjonijiet li juru nuqqas taqbil mal-Prim Ministru jindikaw kolli għatem nisqir b'Gonzi li qed jagħmlulu b'satem fir-roti. L-ewwel ħa linja politika kontra Gonzi fuq dritt ta' kumpens kollettiv imbagħad komplet jitkellem fuq l-attakki li kien hemm kontrih fl-aħħar ġimgħat fi Brussell. Waqt il-programm bl-aġenda fuq dan l-istazzjon John Dalli rrefera għal min qed jipprova jagħmellu l-ħsara. U r-realtà hija jiena żejt la fuċ l-ilma kif jgħidu bil-Malti u l-affarijiet l-affarijiet ir-renġa. Però sfortunatament ta' min illi jiena sforz l-imbeċillità ngħid jiena flos l-injoranza li ta' xi nies. Jibqgħu b'dik it-tip ta' aġenda jibqgħu qishom għaddejjin bil-rankatura. U vera jiġifieri waqt li konna Brussels bdew għaddejjin ħafna xi affarijiet waqt anke lejliet li kelli nagħmel jiena il-hearing tiegħi. Però fortunatament ngħid jiena kulħadd irrealizza li dawk kienu attentati puerili, attentati vojta tajjeb ta' min rid sempliċement rid jagħmel il-ħsara u mhux rid il-ġid tal-Ewropa tajjeb jew minn kellu xi aġenda oħra jiġifieri li jista' jkun ukoll. U ħatma ta' każ ta' daw l-affarijiet. Kenna min hawnhekk anke xi ġurnalisti li kważi ddispjaċih li daw l-affarijiet ma nqalawx tajjeb meta kiteb niftehmu imma mhomma nisma' magħruf għallum. John Dalli ma setax ikun aktar ċar minn hekk dwar il-kukkanja kontra tiegħu. Il-kontrattak ta' Dalli baqa' għaddej fuq il-ġurnali tal-Ħadd filgħodu u qal li dawn huma l-istess nies li kienu għamlu kampanja li wasluh biex jirreżenja minn Ministru. Dan wassal biex fid-diskors tiegħu fil-każin Nazzjonalista tar-Rabat, il-Prim Ministru jerġa' jfaħħar lil Dalli għal dak li jagħmel fil-Parlament Ewropew. Fost dawk li kienu assenti minn Brussell waqt ismih ta' Dalli kien hemm ir-rappreżentant tal-Gvern Malti Richard Kakija Caruana li wkoll kien interess fil-post ta' kummissarju Ewropew, post li ħadu John Dalli għaliex Gonzi hekk ħaseb li jaqbillu jagħmel.